kien il-ħat t ta' frar ta' din s-sena tard fil-axija meta Justin Borċ der diħel fid depon tal-Pulizija. Ftit qabel barra l-kazin ta' St. Patrick's fħazzabar xantel ketkut instabet midruba u mitlufa minn sensija fadira dem fil orti il-ħamis komplet il-kompilazzjoni fil-konfront ta' Justin Borch ta' 33 sena minn ħal-safi li għet akkużat bil-qtil tal ex siħba tijaw u omm zewċu lidu xantel ketkuti ta' 34 sena minn safi Qoddim il-Maġistrat Rachel Montebello fil-qorti ġew preżentati filmati ta' CCTV li jinsabu barra depo tal-Pulizija fil-Furjana. Dawn juru l-moment li fih borċ daħal jagħti ruħu bideħ li l-Pulizija wara li allegatament ħarab mill-post fejn tilfet ħajjiet l leksi ħbatijaw. Il-filmati u rew barra depo tal pulizija bejn is seba u l-11 ta' filaxija dakinar li xantel s fat maqtula. l avukat Franco De Bono li jidra l-akkużat talab għal-ħelsien mill-arres fil-għat l-ispettur Kerzara għalli din talba mandi x-tiġi għacċettata li il kompilazzjoni u l-investigazzjoni għada fi stadju bikri. L-ortis għet kunet tiħu deċizjoni dwar din talba fis seduta li jmess fejn mistennija jixdu l-familjari tal-vitma fostom om xantel.